Fil-jiem li ġejjin, l-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta se temm ix-xogħlijiet brabta mal-proġett ta' triq reġjonali. Fl-aħħar xhur din it-triq kibret għal 6 karreġġjati biex jiġi faċilitat it-traffiku li għaddi minnha. Il-korsija li se tiżdied fil-karreġġjata ta' Tramuntana bil-Mini ta' Santa Venera lejn l-Imsida se tipprovdi aċċess aktar sigur mis-slip roads li jaqdu diversi toroq ma' triq reġjonali. Aktar il-fuq parti minn din il-korsija ġdida se tnaqqas il-ħin fl-ivvjaġġar minn triq reġjonali għat-triq li tagħti għall-bypass ta' Birkirkara, l-Università ta' Malta u l-Isptar Mater Dei. Il-korsija ġdida l-oħra fil-karreġġjata lejn in-naħa t'isfel tal-pajjiż se tejjeb l-andament tat-traffiku li jkun ġej mit-triq li taqgħod il-bypass ta' Birkirkara u roundabout f'Talqroq ma' triq reġjonali billi s-sewwieqa jibqgħu sejrin dritt lejn Santa Venera. Din il-korsija se tipprovdi aċċess aktar sigur għal ħruġ minn triq reġjonali lejn triq il-Ferrovija l-Antika u triq il-Kappillan Mifsud, iż-żewġ toroq li jiltaqgħu ħdejn ir-roundabout li hemm bejn Birkirkara u Santa Venera. Inbidel ukoll il-pont bit-travi tal-ħadid li nbena fis-sebgħinijiet u li ta' kuljum jaqsmu minn fuq eluf ta' karozzi. Dan il-pont issa nbena minn travi tal-konkos u l-art tiegħu inksid bil-membrin biex l-istruttura l-ġdida tkun protetta mill-ilmijiet. Il-pont il-ġdid se jkun wieħed mill-iżjed strutturi wisajn tax-xorta tiegħu f'Malta, b'wiesgħa ta' aktar minn 23 metru. Id-dawrien perikolużi ta' din it-triq reġgħu nbnew mill-ġdid u bidlu l-angolatura ta' triq biex issa ġiet favur id-direzzjoni tat-traffiku. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol matul il-lejl li għadda, il-Ministru Ian Borg qal li l-proġett ta' triq reġjonali huwa ħolqa minn katina ta' proġetti li ġew implementati f'arterji prinċipali tal-pajjiż. Biex fil-jiem li ġejjin qabel il-Festa ta' Santa Marija, dan il-proġett mistenni jkun konkluż biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies li ta' kuljum jgħaddu minn din it-triq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.